Tajjeb li nieħdu leverage. Però għal ċertu nies kemm ikun aħjar u jiena parir persona li suġġer kważi lil kulħadd dan illi orajt kultant tiċċekkja l-miżin. Ma fiha xejn ħażin. Darba eżempju darba fil-ġimgħa, darba kull ġimgħatej. Però jekk dak li jkun irid jara il-progress min naħa ta' zaqqu, hips, whatever, ħanużaw sempliċiment l-inch tape. U għara kemm sempliċi Stef. Jekk irid inkejjel zaqqi, ħandawwar jiena l-inch tape minn maż-żokra għal mal-ħofra tad-dar. U nagħti pari dak li jkun joqgħod la ġemba. Ħalli inti tara li dejjem, tajjeb ovvjament tikxef naqasaqek, għaddejja minn fuq iż-żokra u minn fuq il-ħofra tad-dar. Imbagħad ħankejlu anke l-ħibs għal min jixtieq mela l-lusa parti tal-patata u jiltaqa' l-inch tape quddiem. L-aħħar waħda nagħtu parir ukoll dak li jkun ikejjel l-ogħla parti ta' waħda mill-koxox. Di oħra tad-daħ, anke bejn koxxa u oħra jkun hemm differenza? Kien ġisimna mhux l-istess, nofs parti ta' ġisimna mhix bħan-naħa l-oħra. Widnejna waħda iktar il fuq mill-oħra, saqajna waħda iqsar mill-oħra. Ġifieri biex nġib l-eżempju tiegħek, jekk jiena llum kejjil dil-koxxa u l-ġimgħa diħa dil-koxxa, marelli di. Ma dik hija natura. Huwa normali li jkun hemm naqa' differenza. Tiskatta kemm aħna nippruvaw insibu x-xara fl-ġina fejn jidħol il-progress. Di bħal mentalità ta' ikun ili ħajti kollha ma noqgħodx attenta, għax f'ġimgħatej għadni ma tlifx 10 kilos, ma Alla ħares.